jinħareġ mandat ta' arrest fil-konfront tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borge Olivier. Il-mandat ta' arrest inħareġ mill-Maġistrat Edwina Grima wara li Borge Olivier naqas milli jidher fl-awla fejn kien imsejjaħ sabiex ikun preżenti għal kawża ta' libel kriminali li l-Ministru Manuel Mallia flimkien ma' l-Avukat David Farrugia Sacco fetħu kontrih. Madankollu Borge Olivier naqas milli jkun preżenti fl-awla fil-ħin illi sejħet il-kawża. Kien hawn li l-Maġistrat Grima ordinat kif inhi l-prassi ma' akkużati oħra illi isem Borge Olivier jerġa' jiġi majjat fil-korriduri tal-qorti. Iżda mill-ġdid Borge Olivier ma derx u għaldaqstant kif titlob il-liġi, il-Maġistrat Edwina Grima talbet li jinħareġ mandat ta' arrest fil-konfront ta' Paul Borge Olivier sabiex jidher fil-qorti fit-23 ta' Mejju. Fl-istess waqt il-Maġistrat Grima immultat ukoll lil Borge Olivier is-somma ta' €70 minħabba disprezz lill-qorti. Wara li din l-aħbar ħarġet fil-mezzi tax-xandir Borge Olivier der jidħol fl-awla u informa lil ġurnalisti preżenti li huwa kien fis-sular ta' fuq fil-qrati superjuri. Fl-istess waqt huwa talab lil maġistrat sabiex tirrevoka il-mandat ta' arrest. Skont Borge Olivier, l-avukat tiegħu ġie informat li il-Ministru Mallia ma kien se jkun preżenti fl-awla. Iżda l-maġistrat qalet li ma hemmx il-bżonn illi Mallia jkun hemm iżda il-persuna li kontrija saret il-kawża li għandha tkun preżenti. Fil-waqt li Paul Borge Olivier talab skuża u qal li ma rridx jonqos lejn il-qorti, il-Maġistrat Edwina Grima iddeċidiet li tirrevoka il-mandat ta' arrest u ħaffritlu il-multa. Intant meta mbagħad bdiet tinstema' l-kawża, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista waqt li ikkonferma li huwa il-kap eżekuttiv ta' Media Link u għalhekk responsabbli minn dak li jiġi ippubblikat, qal li ma kienx jaf min tella l-artikli li fuqhom infetaħ il-libel kriminali. Qal ukoll li Nathaniel Attard li huwa il-kap ta' taqsima tal-aħbarijiet ta' Media Link qallu li ftit kellu x'jaqsam mas-sit elettroniku tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista il-Malta Right Now u ma kienx jaf min tella l-istess artikli.